2019, ġifieri sena u nofs sentejn oħra pratikament, żgħażagħ ta' 16-il sena ħajkunu jistgħu jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Aktar minn 8,000 żagħżugħ u żagħżugħa ta' 16-il sena se jkunu jistgħu jivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew li se jsiru f'Ġunju tal-2019. Dan wara li sentejn ilu, iż-żgħażagħ ta' 16-il sena vvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Waqt żjara fl-iskola sekondarja Ola li matula ħasem f'sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba mal-istudenti, il-Prim Ministru ħabbar li l-proposta se tittella diskussjoni fil-Kabinett u eventwalment titressaq quddiem il-Parlament. Dan ifisser li pajjiżna se jkun it-tieni pajjiż fl-Unjoni Ewropea wara l-Awstrija li jagħti dan id-dritt. Bit-tweġiba l-mistoqsija ta' student, Muscat qal li ma jħoss li l-influwenza tal-ġenituri fuq iż-żgħażagħ dwar min jażlu fl-elezzjonijiet hija daqshekk importanti. Qal li ħafna drabi iż-żgħażagħ imorru kontra dak li jgħidulhom biex jagħmlu u huma maturi u għandhom aċċess għall-informazzjoni kollha biex l-għażla tkun waħda informata. Huwa appella lill-istudenti miġbura biex ma jagħtux widen lil min jgħidilhom li għandhom xi ħaġa inqas waqt li sostna li l-iskejjel f'pajjiżna huma kollha tal-ewwel klassi. Muscat qal li jinsab sodisfatt bl-andament tar-riforma li se tagħti dan id-dritt lil 8,000 żagħżugħ li fi kliemu se jkunu qed jagħmlu l-istorja. Tmur pari passu ma' deċiżjoni oħra li ħadna dwar switch tal-istess sess, dwar IVF li nkunu qegħdin inkomplu nimmodernizzaw il-liġi, drittijiet iktar ugwali u naħseb li dan huwa dinja l-Malta l-ġdida li qed tifforma ruħha. Il-Prim Ministru nnota b'sodisfazzjon ukoll li jidher li hemm qbil bejn il-partiti politiċi dwar din l-emenda. Tkellimna ma' ta' studenti li waqt li appellaw għal iktar għarfien dwar il-politika laqgħu dak li ħabbar il-Prim Ministru b'mod pożittiv. Aħna nkunu aktar imħarġin bħala żgħażagħ ħalli nivvutaw lil minu vera kapaċi. Rigward il-votazzjoni fl-elezzjonijiet tal-MPs naħseb li ikun pass tajjeb wara l-vot 16 fil-Kunsilli Lokali irdu jiġu studjati jekk hux persuna għalkemm ħajkollu l-vot ikun jista' jikkontesta l-elezzjoni tal-MPs ta' 16-il sena. Dan il-pass li ser nagħmlu ħankunu iktar qed nimxu qudiem bħala pajjiż. Jiena onestament naħseb li hija xi ħaġa importanti, inizjattiva għal pajjiż għax fl-aħħar mill-aħħar iż-żgħażagħ huma l-futur ta' dan il-pajjiż. Intant fi stqarrija, il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ laqa b'mod pożittiv id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru.